Nselmilkom. Eżis, nilqakom għal din il-laqa Ewkaristika ta' 11 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Illum mal-Knisja se tibdew mixja ta' akkumpanjament mat-tarbija li l-mulej għożbu jagħtikom. Mberkin intom ġenitur insara. Dan hu mument sabiħ u importanti meta aħna qegħdin nirrikonoxxu il-preżenza ta' dan id-don tal-ħajja fil-ġuf tal-om. Nitolbu l-barka u l-ħarsien tat-tarbija tal-om tal-familji li jakkompanjawa. Kif se jsir dan id-berik? Dan isir felu it-talbiet tal-fidili. Dawk li se jbirku t-tarbija jibqgħu bil-wieqfa fil-waqt li aħna noqogħdu bil-qiegħda sakemm isir it-talb. Wara inkomplu bil-proċissjoni tal-offertorju. Flelu tal-Quddisa nidħlu mal-Isqof Anton fil-kappella, ngħidu 3 Ave Marijiet il-Madonna u nieħdu ritratt ta' tifkira. Tnatalkom tifkira u ktejjeb żgħir b'talb favur il-ħajja. Issa naħseb għall-Quddisa tal-lum. Il-liturġija tal-lum tkellimna fuq għażliet ta' Alla. Għażel il-poplu tiegħu fit-Testament il-Qadim. Għażel l-Apostli u l-Knisja fit-Testament il-Ġdid li tkun magħżul u privileġġ u responsabilità. Infittxu li ngħixu dejjem ir-rieda tal-mulej. Nfakkarkom li l-ġabra tal-offertorju tkun għal dar Giuseppa De Bono. Nqumu bil-wifqa nilqgħu is-saċerdot. Xandruk, Sultan tas-sema u l-art, mill-kotba mqazza nisimgħu, tkellimna llum fi skit, il-kelma tiegħek tkun id-dawl li tkeċċi dlamit. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna flimkien biex nitolbu. Nitolbu fuq il-ħajja fil-bidu tagħha. Nitolbu lill-mulej biex ibierek lill-ommijiet, ibierek il-missirijiet, ibierek lilkom ilkoll, ibierek il-frott tal-imħabba tagħkom u jagħtikom mhux biss saħħa li hija neċessarja imma wkoll ħafna mħabba li hija bżonjuża daqs u forsi iktar mis-saħħa. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej illum fil-jum tiegħu il-ħadd ejjew narfu li aħna l-kol kemm aħna dgħajfejn u nitolbuh jaħfrilna l-ħtijiet tagħna. Nejdu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena drid ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirjieti tiegħi l-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, naturawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej
int waħdek glori Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Atina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. L-ewwel qari. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu. Alla jidħol f'patt mal-poplu. Imma jżid jgħid, jekk tisimgħu leħni u żommu l-patt tiegħi, intom tkunu il-wirt tiegħi. L-ewwel qari tkunu għalina is-saltna tal-qassisin u l-ġens qaddis. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien wara li refgħu it-tinet minn Rafidim u liet Iżrael waslu fid-deżert ta' Sinaj u wafqu it-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm biswiet il-muntanja. Mosè tala' ħdejn Alla u l-mulej sejjaħlu mill-muntanja u qallu: dan ngħid lil dar Ġakob u għaraf lil ulied Iżrael. Rajtu intom x'għamilt lill-Eġizzjani u kif liedkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u restaqtkom lejja. Issa jekk tisemgħu leħni u żommu l-patt tiegħi, intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu għalija is-sadna tal-qassisin u l-ġens qaddis. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Issa responsarjali ngħidu flimkien aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-merħla tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil mulej nies kollha tal-art. Aqdu bil-ferħ lil mulej. Idħlu qudiemu bajna ferriħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li jaħew u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-merħla tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-twieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċċ tal-mera tiegħu. It-tieni qari, fit-tieni qari mill-ittra tal-San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Alla jibqa' fidil, saħansitra ibnu miet meta konna mitinbin. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għal ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna dewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħsieb għall-Evanġelju skont San Mattew. Ġesu jkompli l-fedeltà ta' Alla l-Missier meta jibgħat id-disċipli ifittxu lil dawk li kienu intilfu. Nqumu bil-wieqfa għal kant tal-Alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu emnu fl-Evanġelju. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ran nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikaċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u il-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel Xmon jgħidulu Pietru, uħu Indrij u Ġakbu ta' Zebedew uħu Ġwanni, Filippu Bartilmew, Tumasu Mattew il-Pubblikan, Ġakbu ta' Alfew u Taddew, Xmon il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad itradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet. Taqbdux triq il-pagani u tidħlux f'belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fiċ-ċunnaċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u wejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fejqu l-morda għajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi keċċu xjaten, b'xejn ħattu u b'xejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk għadkom ma żiltux l-isem tat-tarbija tagħkom, illum hawn lista ta' 12 l-isem fil-Vanġelu, tistgħu tażlu wieħed minnhom, ma tkunx ħaġa ħażina. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nassoċjaw l-isem ma' persuna sabiħa, ma' persuna tajba, ma' persuna vera. Issa, tista' tkun tal-ispettakli, jew tista' tkun tal-isport, jew tista' tkun ta' ma nafxiex, però kemm tkun xi ħaġa sabiħa, tassew sabiħa, meta aħna l-isem li nagħtu lit-tarbija tagħna ikun isem li jinsab fil-kotba mqazza, fil-kelma tal-Alla. Bħalissa kont qiegħed nagħmel il-griżma jien lil ħafna tfal. U għal grazzja tal-Alla baqalna ħafna ismijiet li huma mill-iskrittura, li huma mill-Bibja, ħafna, hemm ħafna ismijiet sbieħ, kemm fit-Testament il-ġdid kif ukoll fit-Testament il-qadiem. U meta jiġu tfal qudiemi u nistaqsihom x'isimhom u l-parrini jgħiduli x'ismu jew x'isima, jekk ikun isem li ġej mill-Bibja, mill-iskrittura, jien nibgħat il dak it-tifel jew dik it-tifla ifittex fil-Bibja x'ifisser ismu. Ifittex fil-Bibja l-istorja tal-personaġġ li jġib ismu, ta' dak ir-raġel jew dik il-mara li jġib ismu jew isimha. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nażlu ismijiet li huma saħansitra mniżlejn fil-kelma tal-Alla. Daqshekk minix ninfluwenzakom, jew ngħidilkom, għax malajr l-aħħar darba kien hemm il-kwistjoni tal-Child Care Center u għamlu storbju fuqha malajr issa jinqala xi storbju fuq l-ismijiet. Imma qed inkellimkom verament b'konfidenza u b'imħabba bħalma missier ikellem lil dawk li jħobb, lil uliedu li jħobb. Jiena nixtieq ngħidilkom grazzi kbira għax illum li tkun ġenitur huwa ta' kuraġġ. Aħna nafu li Malta hija waħda mill-pajjiżi sfortunatament waħda mill-pajjiżi fejn il-birth rate hija kull ma jmur tonqos tinżel. Imma nafx niġux l-ewwel aħna jew l-Italja l-ewwel, imma qegħdin hemmhekk aħna nilagħbu flimkien. Ġifieri. Allura jiena nixtieq nirringrazzjakom mhux biss f'isem il-Knisja, intom qegħdin hawnhekk biex titolbu quddiem il-missier, imma nixtieq nirringrazzjakom f'isem il-poplu Malti Wawċi. Għax jekk nibqgħu sejrin b'dan ir-ritmu b'din ir-rata, fejn fin 10 ta' snin il-poplu Malti se jirriduċi ruħu għal ftit nies, għal ftit eluf. Jikkalkulaw li bejn wieħed u ieħor fil-50-60 sena li ġejjin il-poplu Malti kien nibqgħu sejrin b'din ir-rata ma jkunx iktar minn 5,000-6,000 ruħ. Il-poplu Malti u Wawċi.
U allura nixtieq ngħidilkom grazzi, nirringrazzjakom ta' dan l-att ta' kuraġġ li qegħdin tagħmlu. Qiegħed nara wħud minnkom, anzi ħafna minnkom bit-tfal diġà. Forsi l-lum u xek il-mentalità li qed ngħixu fija, id-dinja li qed ngħixu fija hija impenn u jbeżżana l-fatt li jkollna tfal. Għaliex huwa impenn ekonomiku, huwa sforz u impenn dedikazzjoni kbira min naħa taż-żewġ ġenituri biex inlaħqu mal-isfidi maċ-challenges tal-ħajja. Veru, veru. Però jiena ngħid meta missirietna kienu f'sitwazzjoni li kienet ħafna u ħafna iktar imprekattiva u iktar diffiċli minn tagħna. U kienu kapaċi u xek itellgħu jirabbu mhux wieħed jew tnejn jew tlieta imma ħafna iktar. Allura aħna m'għandniex il-kuraġġ, m'għandniex is-saħħa, m'għandniex il-qawwa llum, m'għandniex il-kapaċità, m'għandniex il-possibilitajiet madwarna llum illi għalmenu nagħtu l-ħajja lil persuni oħra fil-familja kemm hi xi ħaġa sabiħa. U tinsewx jew forsi intom stess batejtu, forsi intom stess kellkom din l-esperjenza, però tinsewx illi llum iktar minn qatt qabel hija esperjenza, l-esperjenza tagħkom hi li dak illi jiġi fil-ġuf tagħkom huwa verament rigal, huwa verament don, ma jiddependix biss minna. Imma huwa rigal li jiġi minn x'imkien ieħor. Mhux kemm tfaqqa subajk jew kemm tagħmel deċiżjoni u jiġi kollox kif tixtieq int jew kif trid int. Huwa rigal. U allura verament għandkom għalfejn tirringrazzjaw lil Alla li tħossukom magħżulin bħal dawn it-tnax imsemmija fil-Vanġelu. Ġesu jażel 12 u kif smajna wkoll fl-ewwel qari. Alla li jażel lill-poplu ta' Iżrael, Ġesu qiegħed jażel lilkom biex tkunu tistgħu tkomplu dan l-att sabiħ tal-ħolqien, tal-missier, tal-ħolqien. Ħanispiċċa bdejn biex ngħidilkom kemm hi xi ħaġa sabiħa li qegħdin tgħixu bid-diffikultajiet kollha li fija. Tgħidu li inti m'intix magħna, għandkom raġun. L-iskumdità ta' sħana, l-iskumdità ta' kollox u xek, nifhem id-diffikultà li tistgħu tgħaddu minnha. Nifhimha b'xi mod, anki jekk mill-bogħod, imma nifhimha. Però ħanidilkom dejn, intom fl-esperjenza li qegħdin tagħmlu, intom u tistennew it-twelejt tat-tarbija tagħkom qegħdin verament tixbħu lill-Alla. Ħanejdilkom għaliex. Alla meta ħalaq il-bniedem qal irid nagħmel lill-bniedem fuq ix-xbija tiegħi, ritratt tiegħi. U hekk għamilna. U tagħna żewġ kwalitajiet l-iktar importanti tiegħu tafu li min huma li nħobbu għax Alla jħobb ma jafx jagħmel xi ħaġa oħra li fiħobb u li noħolqu mhix ċajta. Mhix ċajta, għamilna nixbħu lilu Alla ħabb u ħalaq u intom il-koppja tħobbu u toħolqu. U toħolqu intom u tħobbu. U tħobbu intom u toħolqu. Kemm xi ħaġa kbira u kemm xi ħaġa sabiħa. Ejjew nroddu ħajr lil Alla nirringrazzjawh tad-doni ta' dan id-don li qiegħed jagħtikom. U ożżuh dan id-don, ożżuh. Tinsewx illi ħadd ma jħobb, ma jista' jħobb il-kreatura li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom ħadd. Ħadd ma jista' jieħu ħsieb aħjar il-kreatura li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom. Ħadd ma jaf x'inhu l-aħjar għat-tarbija li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom. Tinsewhomx dawn. U kunu proud bihom. Din hija s-sejħa li l-Murej qiegħed jagħmlilkom. Nawguralkom mill-qalb. Ħuti eżies inqu bil-wieqfa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen fallawieħed. Il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem.
salbuħ għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżis, nilqgħu l-istedina li qed jagħmlilna l-mulej illum biex nitolbu lil sit il-ħsad ħalli jibgħat ħafna ħaddiema għall ħsad tiegħu għaliex il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun aktar bħal dik is-siġra bi frijaj wisejn li tagħti kenn u wens lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li daw kollha fdati bis-seta ta' tmexxija ifittxu dak l-erf li joħroġ mill-qalb li taf tħobb u minn moħħ li jara fix-xejn tiegħu quddiem il-ħallieq. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel missier li l-missirijiet u l-ommijiet kollha iwettqu bimħabba sħiħa u sinċira il-missjoni nobli li inti fdajt fidejhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż, moti minnek lil kull persuna magħna. Amen li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mitnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li l-kelma tiegħek tkun dejjem aktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna u għenna nħalluha tkun dak id-dawl li jakkumpanjana fil-mixja tagħna lejk. Nitolbu. Inroddulek ħajr mis-Sir Qaddis għad-doni tiegħek, inroddulek ħajr fuq kollox għad-don tal-ħajja li jint nissilt bejnietna u nitolbuk ukoll biex mhux biss tbierek dawn id-doni imma tgħinna napprezzaw id-don tal-ħajja tagħna u ta' wliedna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa ngħaddi minn ġonofskom u imbierek lil dawk fostkom illi qegħdin jistennew it-tarbija. Mela dawk li jistennew tal-bija jqumu bil-wieqfa.
Birek int mulej Alla tal-ħolq inkoll. Fit-tjubitek tajtna dal-ħobs li nofrulek Birek int mulej Alla tal-ħolq inkoll. Fit-tjubitek tajtna dal-ħobs. Għanna mulej Alla tal-ħolq. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifhim il-glor tal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. O Alla, dawn id-doni li qed nofrulek int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġit għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk intader u tħenna l-min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mibija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati għal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi reġa rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fer għaw min tiegħek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14 miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli il-Kardinal Marju, l-Isfijiet Charles, Joe, l-Isfijiet is-Saċerdoti, ir-Reliġjużi u l-lajċi tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija
ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritien kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-saltna il-qawwa il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għat jaslimu l-għaqda li jintrit fija intritejx bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja Għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jerfa' fuq u l-ħtija tagħna, ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Qalbin. Alla missier bat il-libnu ressaqna lejh. Tana l-libnu biex jenna nibqaw miegħu. Grazzi mulej. Enna nkunu dejjem rib tiegħek.
Nfakkarkom li felu il-Quddisa nidħlu mal-Isqof Anton fil-kappella. Nejdu 3 Ave Marijiet il-Madonna. U nieħdu ritratt ta' tifkira. Natalkom tifkira u ktejjeb żgħir b'talb favur il-ħajja. Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li bih aħna tarbinna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili tiegħek. Għamel nitolbuk li wieġibta bil-ħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nawrikom fiż-żgħir. Naħseb li ħafna minnkom tafu li aħna bqajna nagħmlu laqgħa tal-dawk li kemm li ilhom inqas minn 5 snin miż-żewġejn, imbagħad anki laqgħa tal-dawk li għandhom it-tfal, ġifri dwar parenting. Il-laqgħat ikunu dejjem avżati fuq il-website ta' Diocesi jew fuq il-Facebook ta' Diocesi, segwuhom għax il-informazzjoni tista' tgħinkom. Ma rridx nagħmel riklam lili nnifsi, imma ħanejdilkom. Jien issa f'Lulju u ngħidilkom għax qegħdin fil-ħin mod speċjali mejn forsi it-tqala mhix tħabbtu ħafna. F'Lulju mill-ewwel sal-10 ta' Lulju jien nagħmel kors ikun Manresa dwar ir-relazzjonijiet fil-koppja u ir-relazzjonijiet mat-tfal. Kif inġibu ruħna mat-tfal. Min ikun interessat ifittex fil-Facebook ta' Diocesi hemm l-avviżu hemm x'tistgħu tagħmlu x'għandkom tagħmlu. Skużawni qiegħed nagħmel dan l-avviż kważi qiegħed qisu nirreklama lili nnifsi imma m'għandi l-ebda skop għax inħoss li l-informazzjoni tista' tgħinkom kemm fir-relazzjoni ta' bejnietkom kif ukoll fir-relazzjoni tagħkom mat-tfal. Tinsewx li t-tarbija li tiġi tqalleb għal kollox ir-relazzjoni ta' bejnietkom. From partners to parents ikun hemm shift mhux taċċajt. Min għandu tfal diġà jaf x'qed ngħid. Ta' il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Issa nitelgħu hawnhekk biex ngħidu 3 Ave Marijiet lill-Madonna, ta' mhux għar-ritratt, ta' 3 Ave Marijiet se nitelgħu, ta' bad ir-ritratt min irid jieħdu ma jridx mhix problema. Ejja hawnhekk itelgħu.
Mela ngħidu talba lil Madonna tal-bżonnijiet tagħkom u tat-tarbija li qegħdin iġġorru. Ta' Ersu l-ġew ħalli ta' wara jitlu tibżgħu. Xittu ersu fin-nofsu kien ma jimpurtux. Ersu la tibżgħu. Ħalli jitlu. Viru għaw isfon imma minuta ma ħissa. Mela ħanidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, isso fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, isso fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, isso fis-sija tal-mewt tagħna Amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għalanna l-grazzja noħorġu minna mingħajr tira. Il-mulej jibirek lilkom il-familji tagħkom u jibirek u speċjuli il-ħajja li qegħdin iġġorru ġo fik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Issa minn rejt nistgħu noqogħdu hawnhekk nieħdu ritrott. Ok, un bat nistgħu mmorru lejn id-dwar.